Ilna snin, tal-inqas 5 snin, fejn Malta qiegħda tkun fl-aħbarijiet wisq drabi u għal-raġunijiet żbaljati. Illi dawna kollha jirriflettu anke ma jkunux veru, aħseb wara hekk kemm il-darba jkunu kredibbli. Jirriflettu ħażin fuq ir-reputazzjoni u fuq id-desirability illi l-barranin jagħmlu business ma' Malta. Sostna dan l-espert tas servizzi finanzjarji Paul Bonello meta kien intervistat fuq ix-xandir tal-Istat dwar l-effetti li qed taħallu l-akkużi serji ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus fuq l-industrija tas-servizzi finanzjarji. Is-servizzi finanzjarji li magħhom wieħed irid jabbina l-iGaming, il-burdnara u s-servizzi domestiċi u internazzjonali ilhom ilaħqu mal-14% tal-prodott gross domestiku Malti u allura l-impatt ta' dawn l-istejjer xokkanti se jkun wieħed notevoli fuq l-ekonomija. L-espert Paul Bonello insista li minħabba dak li ħirex mill-qorti spiċċajna nilagħbu man-nar. Li ġara fl-aħħar 6 xhur kompla kabbar il-gravità tas-sitwazzjoni għax issa ma ċanna sempliċement tra virgolette x'qed jirrapportaw il-gazzetti, iżda kellna l-inkjesta tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li affettivament hija inkjesta fuq l-Istat, fuq kemm l-istituzzjonijiet tal-Istat ħadmu tajjeb. U ħarġet ukoll b'mod ċar ħafna kif kien hawn persuni f'Malta illi mhumiex eletti, però jikkontrollaw l-istituzzjonijiet jew inkella n-nies importanti fl-istituzzjonijiet. Huwa aċċenna direttament għal kontenut tal-messaġġi tal-WhatsApp li kien għaddejjin bejn l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ma' prattikament kull min jokkupa kariga importanti f'pajjiżna, mill-assistent kummissarju Silvio Valletta għal kummissarju ta' taxxi interni Marvin Gerti sal-kap eżekuttiv tal-MFSA Joe Kuxkiri. Kull min kien importanti kien more or less fil-kontroll tiegħu. U dawna jirriflettu ħażin ħafna fuq is-settur internazzjonali, għaliex dawn l-affarijiet jeżistu f'kull pajjiż il-money laundering per se, però li hemm differenti u li qed joħroġ differenti f'Malta huwa li f'Malta hemm donnulit tal-istituzzjonijiet, tal-gvern, jew ta' nies assoċjati b'mod intrinsikament mal-gvern, allura tiġi tidher u jista' jkun hekk anzi probabbli hekk illi kważi dawn l-affarijiet huma sponsorizzati mill-Istat. Bonello tkellem ukoll dwar dak li sejjaħ bħala emoraġija fis-settur tas-servizzi finanzjarji u qal li fl-aħħar ftit snin din l-industrija waqfet tikber.